Anzjan ta' 76 sena residenti ħaltarxin weġġa' gravi wara li kien involut f'inċident ta' traffiku bejn tliet vetturi. Il-każ seħħ nħabta ta' 8:09 ta' filgħodu tal-erba' fil-Marsa Ħamrun bypass il-Marsa. Minn investigazzjoni preliminari irriżulta li l-ħabta seħħet bejn Marutiżen missjuq mill-anzjan, karozza ta' tip Mazda Demio missjuqa minn mara ta' 26 sena residenti l-Fgura u Peugeot 2008 missjuqa minn mara ta' 36 sena. Fuq il-post sejjaħ tim mediku laħal l-anzjan lejn l-isptar Mater Dei għal-kura meħtieġa fejn aktar tard ġie ċertifikat li weġġa' gravi. Fortunatament il-persuni l-oħra li kienu involuti ma sofrewx ġrieħi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejn. Raġel ta' 37 sena mill-imtarfa weġġa' gravi wara li parti minn ħajt waqgħet fuqu f'sit ta' kostruzzjoni. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 8:09 ta' filgħodu fit-triq Santa Caterina ħal-Arawr. Fuq il-post sejjaħ tim mediku li ħal ir-raġel lejn l-isptar Mater Dei għal-kura meħtieġa fejn aktar tard ġie ċertifikat li weġġa' gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejn.